Fil-campsite ta' Intuffiħa għaddejjin it-tħejjijiet għall-akbar attività internazzjonali taż-żgħażagħ soċjalisti u soċjal-demokratiċi. Attività li din id-darba ser issir f'pajjiżna. Minkejja illa tax-xemx l-attivisti tal-Forum Żgħażagħ Laburisti qegħdin jgħaddu sigħat jaħdmu fuq il-post biex jaraw li kollox ikun pjanat bir-reqqa għal dan il-festival politiku. Festival li se jibda fl-20 ta' Awwissu u jintemm fis-26 ta' Awwissu. Għal dan il-festival se jattendu aktar minn 1000 żagħżugħ u żagħżugħa minn 70 pajjiż differenti. F'ħames tinet ser isiru diskussjonijiet maż-żgħażagħ dwar diversi temi. Tkellimna dwar dan mas-segretarja tal-Għaqda Internazzjonali taż-Żgħażagħ Soċjalisti il-Jusi. Together we are going to have a lot of discussions. We're going to discuss a lot of different topics, but the whole aim is to be able to meet, to discuss and to find the solutions on the problems of today. Min barra d-diskussjoni politika ser isiru wkoll għexieren ta' kunċerti mużikali u għadd ta' manifestazzjonijiet politiċi. Alex Saliba, l-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, jispjega aktar fid-dettall il-programm ta' dawn is-sittijiem. Ħajkollok madwar 5 diskussjonijiet mid-9 ta' filgħodu sa' 6 ta' filgħaxija dejjem fl-istess ħin jinbidlu kull satej, numru ta' kelliema u trainers minn madwar id-dinja minn 5 kontinenti u anka numru ta' personalitajiet fosthom anka ex-ministri soċjalisti li ħajkunu qegħdin hawnhekk u jagħtu l-opinjonijiet tagħhom fuq diversi suġġetti. F'din il-campsite qed jinbena villaġġ li ser ikollu l-akkomodazzjonijiet kollha fosthom toilets, showers, ATM u servizz tal-Wi-Fi b'xejn. It-temi li se jkunu diskussi intażlu bi ħsieb li tiġi sostnuta it-tema prinċipali ta' dan il-festival dik ta' solidarjetà internazzjonali. Il-lan prinċipali tiegħu huwa dak illi inkomplu nkattru l-attiviżmu. L-attiviżmu hawnhekk inkatruh billi jiżdied l-għarfien u dawn iż-żgħażagħ jkunu jistgħu jieħdu dawn l-għarfien lura f'pajjiżhom lura fl-organizzazzjonijiet tagħhom.